Għal-sena oħra se tkun qed issir is-serata tal-Premju Anzjanità Attiva fejn diversi persuni jkunu qed jiġu premjati għall-irwol siewi tagħhom fis-soċjetà Maltija. In-nominazzjonijiet fetħu minn din il-ġimgħa wieħed jista' jinnomina persuna partikolari f'waħda mis-sitt kategoriji li qed jiġu ppreżentati. Il-Premju Ewlieni tal-Anzjanità Attiva, dak tal-innovazzjoni, il-kultura, l-isport, il-volontarjat u brabta mas-solidarjetà. Dan il-premju għandu lan li jinċentiva iktar anzjani, għandhom kemm għandhom żmien biex ikomplu jkunu parteċipi fis-soċjetà tal-lum, xi ħaġa li żżomm lil dak li jkun ħaj kemm fiżikament u anke mentalment. Amy Friġieri li hija parti mill-boards li jorganizza dan il-premju spjegatilna kif din l-inizjattiva turi kemm l-anzjani jaħdmu għal-ġid ta' pajjiżna u li ħafna minnhom jagħmlu dan fi skiet. Għandna 6 premijiet fejn se nkunu qegħdin naqsmu il-kategoriji ta' dawn il-premijiet għaliex inħossu li l-anzjani tagħna huma parti mis-soċjetà u għandna nippremjawhom tax-xogħol siewi tagħhom li qed jagħmlu għaliex ħafna minn dan ix-xogħol normalment ikun wieħed fi skiet u nħoss li huwa xi ħaġa sabiħa illi nkunu nistgħu niċċelebrawhom mhux f'dik il-ġurnata biss u fix-xahar ta' Ottubru li huwa x-xahar tal-anzjani imma matul is-sena kollha. Din l-inizjattiva qed issir taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono.